Il-Gvern poġġa r-reputazzjoni ta' Malta f'riskju, iżda l-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici baqa' jaħrab milli jwieġeb jekk se jissospendi l-iskema tal-bejgħ tal-passaporti, għalkemm ikkonferma magħna li l-allegazzjonijiet tant huma serji li qed jiġu investigati mir-Regolatur. F'dan il-każ hemm allegazzjoni li wieħed mill-aġenti għal diskors li jagħti x'jifhem li dan għandu xi qrubija lej il-politiċi u bis-saħħa dik il-qrubija jikseb xi vantaġġi, dik hija l-allegazzjoni prinċipali. U wara li saret dik l-allegazzjoni qed isiru investigazzjonijiet minn diversi binadi, inkluż mir-Regolatur għax dan il-programm għandu regolatur. Imma għalkemm ir-Regolatur qed jinvestiga din l-istess skema, Owen Bonnici naqas milli jwieġeb il-mistoqsijiet ta' Net News jekk se jissospendi il-bejgħ tal-passaporti. Sospendu l-iskema tal-bejgħ tal-passaporti? Jiena weġibt il-bira fil-Parlament u naħseb tkellimna fit-tul. Il-Ministru Owen Bonnici ħarab anki milli wieġeb għad-domandi ripetuti li saru mill-kap tal-Partit Nazzjonalisti Rindelija meta tlieta fil-Parlament saqsa din l-istess domanda. Illi ġara, it-talba illi għamlet l-oppożizzjoni biex tiġi sospiża din l-iskema. Mhux biss minħabba illi seta' kien hemm nies implikati minn barra dawk relatati pertinentement ma' dawk illi kienu il-beħ ta' din id-ditta legali imma ta' possibilment oħrajn u reskont illi din l-iskema illi kien hemm allegatament in funzjoni jista' u qed ikollha reperkussjonijiet kbar fuq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna, il-Ministeru ħassux illi għandu jiżen it-talba tal-Oppożizzjoni jekk iva xħa biex ikejjel il-riski kontra dak illi qed ittina bħala benefiċċju din l-iskema u jekk fil-futur qarib aħniex ħanisimgħu xi tip ta' sqarrija dwar dan. Wara l-allegazzjonijiet serji mxandra mill-midja Franċiża u wara li kienet sospiża l-liċenzja tad-ditta Ketkuti Kawki, il-Partit Nazzjonalisti qed jinsisti biex tinġar ir-responsabilità politika. Iżda huwa ċar li l-Gvern Laburista ma jridx jissospendi din l-iskema wara r-rivelazzjonijiet ġodda li ħarġu.